Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tridu xtaqtaw fej sejjer? Ara, ħanorikom x'għandi fil-basket. Għandi bitazza aħmar, ktiblu u pocket. Fil-pocket għandi riga, 3 labsijiet sofor, gomma u kuluri. Ekku, sejjer l-iskola. Int ħobt l-iskola? X'jisimha l-allima tiegħek? L-għodwa tajba. Sar il-ħin biex Żiżi u sħabha iqumu u jibdew jippreparaw għall-iskola. Min qed jaħsel wiċċu, min qed jaħsel snienu, min qed ilest il-basket bl-affarijiet li sejħu miegħu l-iskola u min mela dik qed titnikker tetu. Taf li sar il-ħin u se tasal tard. Sadattant, baba qed lesti xi ftit ikel xtieħu magħha l-iskola. Qed tipprepara ftit ħobż bil-butir, bil-ħass u bit-tadam imqatta. U qed tipprepara xi biċċiet tal-frott ukoll. Nunu qed ilesti fl-ixkun mimli bl-ilma għax l-iskola tgħidx kemm jaqbdu għaġġ meta jkun qed jilgħab ma' sħabu. Kika qed tilbes l-uniformi, għandha beritta bl-arma tal-iskola tagħha u warajha tilbes l-ingrevata, anke l-ingrevata bl-arma tal-iskola. Żiżi qed tipprepara l-labsijiet, il-gomma, riga u bitazz ukoll. Kif ilestu il-koll jiltaqgħu quddiem ir-razzett. Minn hawn se jimxu għall-iskola flimkien. Imma żomm ftit, tetu fejnu? Fl-aħħar wasal tetu wkoll. Aħjar taħsbulu għaż se tispiċċaw taslu tard. Żiżi u sħabha il-koll għandhom il-basket tal-iskola imdendel ma' spallejhom u f'idhom kollha iġorru l-kaxxa tal-ikel ukoll. Kemm jidhru kuntenti sejrin l-iskola. Araw fej ġejt. Qed tarfuha din? Din klassi. Il-klassi tiegħek kbira jew żgħira? Qed nara l-bord? Il-mejda tal-allima? Waraw kemm hawn imwejjed u siġġijiet. Smajtu l-qampina? Meta ddoq il-qampina jfisser li waslet biex tibda jew tispiċċa l-ġurnata skola. Jew li wasal il-ħin tal-break. Paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw naruk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna, imma llum ser ngħidu ċaw.